Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbib tiegħi fl-Allianz Stadium ta' Turin, Juventus jisfaw megħluba mit-tim tal-Monza bl-iskor ta' 2-0. Monza li din ir-rebħa it-tieni rebħa tista' tgħid fil-kampjonat huwa l-ewwel tim mill-1930 li kien l-Inter li rebaħ lil-Juventus f'żewġ logħbiet fil-kampjonat tas-Serie A, fl-ogħla livell tal-futbol Taljan. Dik kienet xi ħaġa għal fini ta' statistika. Bħala logħba prinċipalment kienet maqsuma f'żewġ partijiet. Mela, ħaniġi għall-ewwel taqsima. L-ewwel taqsima l-logħba bdiet fost tisfir kbir u kant waqt il-minuta ta' silenzju kontra il-Lega tas-Serie A fid-dawl li l-bieraħ tħabbret il-mewt ta' Carlo Tavecchio li kien il-President tal-Federazzjoni Taljana li għadha kif tikkundanna lil Juventus 15-il punt mingħajr ma liġi fissa. Bdiet minn hemmhekk, jiġifieri ħajkun hawn ħafna ħajdu għax ma kienx hemm l-istilo Juve u daqstant ieħor nemmen il-ġol Italja m'hemm l-ebda tip ta' stil, ġifieri ma nafx naqbad ngħid jekk hux għamlu sew m'għamlux sew, jiddispjaċini għall-familja tiegħu. Jiġifieri ma rrid infakkar ukoll li kien il-President li taħtu wara ħafna żmien it-Taljani ma kinux għaddew għat-tazza tad-dinja meta kien hemm Ventura bħala coach. Dik kienet parentesi. L-ewwel taqsima rajna mill-ġdid il-ħofor bejn nofs il-ground u d-difiża Juventina li kkaratterizzaw l-ewwel parti tal-istaġun u għalfejn qed ngħid dan kollu. Għax mill-logħba tan-Napoli li law, apparti li ġie punt wieħed biss. Mindu reġgħu daħlu dawk il-plejers li kienu ġabu l-Juventus fil-bidu fil-kampanja akwisti tas-sajf u waqfu jilagħbu b'mod kontinwu iż-żgħażagħ li kien hemm. Ġajna naraw l-istess problema. Jiġifieri jien tiġix tgħidli illum nara l-Dexilio fil-ground l-ewwel nett ilda laqqas biss intieħ sekonda fil-ground anke fuq dak li qed jingħad li hu kien wieħed mill-prinċimes li żvela l-affarijiet mal-pulizija. U għandna grazzja minn Alla li llum rajna lil Mekkeni jaqbad il-bib tal-airport ta' Caselle biex jitlaq lehem. Jiġi Allegri jiġi jgħid. Għax għandna lil Dexilio u l-Quadrado, jiena nifhem li l-Juventus ma jistgħux jagħmlu merkato. Anzi, mhux tal-li ma jistgħux jagħmlu merkato, tal-li misshom ikomplu jikinsu minn hemmhekk. Sewwa, mhux ħanejt li t-telfa ġiet minħabba Dexilio. L-ewwel gowl Kostic tilfu llum naħseb rajt l-agħar logħba ta' Kostic kemm inni nara mal-Juventus. It-tieni gowl taħwida f'nofs il-ground u nirringrazzjaw Alla li l-ewwel għax il-Monza kellhom gow imħassar li kien marġinalment offside, għax marġinalment kien idejh biss kien hemm, nitkellmu li hu. Fit-tieni taqsima rajt prestazzjoni ħafna aħjar. Meta mbagħad daħal Sawle, daħal Locatelli, flok Paredes u permettu li ngħid fuq Paredes prestazzjoni tal-qamel, Rovella ġabu zero, Rovella kien il-plejer li minħabba Paredes kellu jitlaq minn mal-Juventus. Issa ta' min jgħid li għall-grazzja tal-Alla Paredes il-klawsoli għandu biex jibqa' mal-Juventus mhux ħadd tiġi skattat għax awtomatikament mal-Juventus ma kwalifikawx għar-round li ta' Champions League, jiġifieri hu
mhux ħajġi riskattat, jiġifieri mhux ħajqaf hemmhekk fi kliem sempliċi. Imma dawn huma l-iżbalji li anke rajna meta tilgħab biż-żgħażagħ, veru forsi m'hemmx esperjenza, hemm il-qalb, hemm il-grinta, xi ħaġa li l-Juventus bħalissa għandhom bżonn. Kif qal wara l-logħba Allegri. Issa huwa stat ta' fatt li għandna bżonn il-punti biex niġġieldu kontra relegazzjoni, illum anke l-Monza qabżuna qegħdin fit-13-il post tal-kampjonat. Issa tgħidu li għax hemm nuqqas ta' 15-il punt, dik ir-realtà. Ngħaddi għat-tieni taqsima. Mbagħad rajna l-Spider-Man fil-lasta. Għax fit-tieni taqsima sax ngħid li l-Juventus labu ħażin, kien hemm xuttijiet ta' Locatelli, ta' Di Maria, kienu ċansijiet li ma nafx, u għamel xi interventi oħra nafx kif ġabhom. L-soltu prestazzjoni opaka ta' Ken, mbagħad daħal Milik u biex kompli naxqu d-dinja weġġa' Milik, issa rridu naraw kemm ħajdu barra Milik, apparti li nafu li tiġa kien hemm Chiesa u Quadrado li qegħdin barra wkoll, apparti li hemm Bonucci li żmien twil barra. Issa nittamaw li Vlahovic forsi jnessina ftit it-telf ta' xi logħob, nittama li mqal logħba waħda x'ma Lazio fil-Koppa Italja ma nsibx ħajlab żgur. Nittama waħda biss li ħajtlef Milik. Imma ma nistgħux nieqgħu serin din l-attitudni li qbadna żgur. 100%. Għadna sal-lum il-ġurnata nħossu n-nuqqas ta' Pirlo u mbagħad eventwalment wara ta' Pjanic. Tiġi tgħidu li għax ġie Paredes postu bil-qiegħda. Ejja jġibu lura l-Rovella u nilagħbu biż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ illum in-next gen reput ngħidu jekk nisser żball mal-Viċenza. Naħseb li tuk pjaċir iktar in-next gen milli tuk it-tim tal-kbar. Dik li oġobni jekk tgħid oġobni, forsi il-Juventus huma magħrufa li s-sapport tagħhom huwa sangue freddo, ġifieri mhux ħadidħol ġo xi ground li bħala ground sabiħ imma li s-sapport ħajjaġbek, imma għall-inqas anke qabel il-partita u waqt il-partita taw is-sosten. Naf li qed nara ħafna hashtags Allegri out u jiena naħseb li llum fl-opinjoni tiegħi Allegri telef il-logħba kif beda l-formazzjoni. Biss ma naħsibx li min-naħa l-oħra huwa l-mument li noqogħdu ppuntaw subajna fuq Allegri u fuq il-plejers. Naħseb aħjar niddefendu u nieqgħu maquda bejnietna bil-problemi kollha li hemm u niġġieldu dak li qed jiġri barra l-ground. Għax barra l-ground il-logħba hija ferm iktar diffiċli. Ġifieri, issa dan il-video qed nirrekordjah ftit tal-sigħat wara l-logħba, jiġifieri s'issa qatt ma wasal xi riżultat tal-inkjesta li waslet għal 15-il punt penalizzazzjoni, però sakemm jitla l-video għada dan il-kliem ħajkun wasal għand il-Juventus bir-raġunijiet biex minn hemm se jibdew anke id-difiża tagħhom biex forsi jannullaw is-sentenza, forsi. Li rrid ngħid ukoll ġifieri dak x'qed jiġri barra l-ground. Xi ħaġa interessanti, ovvjament dan m'hemm xejn miktub, imma li huwa stat ta' fatt il-kumpaniji tal-betting waqfu il-logħob li jew li tista' tilgħab fuq il-Juventus li jistgħu jiġu relegati fis-Serja B u qed ngħid hekk għax jisseħat il-każ li kif anke qed fil-video preċedenti li il-Juventus ħajnataw pjena aktar qiebsa fejn għandu xaqsmu il-pagi tal-plejers li fi żmien il-Covid għalulhom jipposponu fi 3 xhur imma ma rreġistrawx il-kuntratti tagħhom mal-federazzjoni imma xorta kienu ħallsuhom. Jista' jkun illi ma jkollhomx minkejja jiġbru ammont ta' punti jista' jkun illi fil-ground u mbagħad jaqobdaw il-penaltajiet. Dan m'hemm xejn fiċ-ċert li hu fiċ-ċert li l-betting companies waqfu dan il-logħob u dan ġej fid-dawl tal-fatt li il-prosekutur federali kien talab 40 jum dan sepp ħajamel ir-randan mid-dera jekk iddeċieda ħajkompli jinvestiga u jkompli jkisser il-Juventus. Jiena neqpa' nsostni li min għamel irid iħallas, imma l-istituzzjonijiet Taljani għalfejn l-investigazzjonijiet isiru biss ġo Turin, fejn qegħdin ġo Milan,
fejn qegħdin ġo Ruma, fejn qegħdin ġo Napoli, jiena dik irid inkun naf. Mela, McKennie ħajmur ma' Leeds, il-Juventus ħajamlu xi plusvalenze li huma madwar żgur ħajkunu bejn 20 u 30 miljun, naf li ħajkun hawn min qed jorok jgħidu għax qed jisma' plusvalenze, ma il-Juventus wara kollox hija kumpanija li qegħdem biex tagħmel il-profitt. Mhijiex non-profit organization, jiġifieri jekk hawn xi anti-Juventini li qegħdin jorku jdejhom, dan huwa plusvalenza ta' veru. Mhux il-plusvalenza kif għamlu l-Inter ma' Cassadei biex infakkarkom Cassadei huwa l-plejer li Marotta rid idaħħal fid-deal mat-Torino biex ibih biex jagħtih lit-Torino sabiex hu jixtri lil Bremer. U mbirikala dal-plejer minn qatt ma lab logħba fis-Serja B jew fil-Lega Pro da sar jiswa 20 miljun. Biex illum il-ġurnata jew dak iż-żmien kienu bieħu Chelsea illum il-ġurnata inxtara minn Reading. Ġifieri jiġi fis-Serja B jew mislu fl-Reading fis-Serja B Ingliża. Ġifieri jekk dak mhux plusvalenza ma nafx jistejjaħ plusvalenza fit-tizja ħalli nagħmilha ċara għal dawk li hemm barra joqogħdu jiktbu. Għax issa veru m'iniex qed inwieġibkom wieħed imma ħanibda kif jgħidu t-Taljani ta' togliere is-sassolini dalla scarpe, ġifieri. Għax intom it-tim tagħkom mhux verġni u pur laqqas, ġifieri ngħidu li hu. Imma insomma. Jiena ħaniqaf hawn għal-lejla. Il-logħba li jmiss hija mal-Lazio fil-Koppa Talja nittama fi prestazzjoni suret in-nies ħalli forsi navvanzaw round ieħor forsi nirbħu bikkerin għax l-uniku ċans li qed nara. Minn is-salem ħanħalli l-linja ma tantx naħseb qiegħed f'burda tagwab aktar minni sieħ biċ-ċomba wara lil Milan sfaw umiljati 5-2 ġo San Siro ma l-iktar dettalji dwar dik il-logħba sta nħallih f'idejh. Naħseb kien jannar ftit stramp li rajna ġiġganti Taljani jaqilgħu 5 ma tantx tiġri ta' spiss fi ftit ġranet kważi nazzardaniet li t-telfa tal-Milan kienet għar mit-telfa tal-Juventus għax forsi tgħid li l-Juventus tilfu man Napoli ma daw ġew umiljati ġewwa darhom ma dik f'idejh. Jiena ngħidilkom sempre uniti finu alla fina forza Juventus, saħħiet ħbieb. Tal-ġurnata tajba bibtijaj minna nisti u anka mhuwiex. Mhux ngħidilkom il-lejl tajjeb għax alla għol jentom qegħdin taraw it-tnej flaxija dan il-video qed nirreġistraħ bażikament ftit ħin wara l-umiljazzjoni l-oħra. Tielet waħda dan ix-xahar, tielet waħda konsekuttiva inter Lazio Sassuolo. Lajna 3-4-5. 3-4-5. 18 il-gol lajna f'Jannar. L-iżjed tim mill-5 top clubs. Mill-5 top clubs. Ġedin ngħidu li qisu 100 tim. Il-Milan l-iktar laqalaw gols f'Jannar. 18. Torta min? Ciprian Tabagnano. Stefano Pioli u d-diriġenza x'ma tiġi plejer.
Jemżaw ħafna iktar minn wieħed. Mela, era sibsa ta' Pioli. Bidel il-players, pero ma bidilx l-asset. 4-2-3-1. U Sassuolo għamlu li ridu. Fuq Calabria, dinnaħa, fuq Teo dinnaħa, għaw għaddejjien jisom hemm xejn. L-Oriente, Berardi, Frattesi. Niprofa niftakar miskurjom il-għoż l-għarajn. L-Oriente, Berardi, Frattesi, Matteus Enrique. L-ewwel gol għamlu Defrel. 5 players, 5 goals. U għarġajna, 7 xuttijiet fil-lasta, 5 fil-xibka. Miġi Pioli u jgħidlek għax Vasquez qed jitrenja tajjeb, imma mhux lest. Xi trid biex tkun lest? Itfa'w hemm! Mela tħallil dak jirridikolana b'dal mod. 5 f'San Siro konnina ma naqlawhom mill-1997. Għal minnu supporter Juventino ovvjament għandek naqra pjaċir bija. Indik it-telfa ta' 6-1. Daqshekk inna ma naqlaw 5 gol f'San Siro. Mill-1997. Mhix ċajta. Situazzjoni hija gravi u ma nistax nifhem. Ma nistax nifhem kif xi darba nistgħu noħorġu minnha. Hija problema kbira u hemm bżonn jittieħdu ċertu responsabbiltajiet. Nibda minn Pioli. Illi ġie jgħid li Vasquez mhux lest allura l-appelta ta' Rusano. Kif tista' tilab lilu? Kif tista' tilab lilu? Reġu Miljan għal darb'oħra. 3 goals minn fuq. It-tieni dak li Frattesi xutjalu vera qabeż il-gabbja. Right. Kif rid, però u vera forsi xut kemm b'saħħtu. Ma nistax toqgħod bħalissa. Vera forsi xut kemm b'saħħtu. Ma jistax jaddi minn taħt idu hekk ta' għas jipprova minn taħt idu. It-tielet gowl. Żbalja reġa' fit-tielet gowl. Ma nistax nifhem x'rid jgħid biha. Corner. Berardi veru li kellu jola miegħu Krunic, veru li prova waqfu xiru, imma ma jistax jiskurjalek minn taħt idek terġata. Erġajna bejdu hekk. Sorry, minn fuq idu? Assjolli għajdeħ? Da goler, da! Fil-penalti m'għandux tort ta' Calabria għax ma fdax li jemmu fil-lasta. Għax ma kienx jeqilbu, ma kien jaf li kieku ħalli ħaddej l-Oriente x'jismu kien jaddi minn fuq ta' Rosano faċilment, għax minn fuq ta' Rosano jaddi kulħadd. U fil-5 gowin ukoll inti ħittort, veru li x-xut forsi kien naqxie angulat imma qasset għajlu xut. Pass b'saħħtu kien. U s-soldu ta' fajdek u flok ta' faħħa il-barra fulla, minnu tajtħa, provajtek, int fajtek, għal-menu provajt, immu li hekk joħroġ għajdu. U nisa li ta' wara. U ma jtalaw għalix kolla xorta ta' dizastru. Dizastru. Mil-bqija ma nistax nifhem għalfejn reġala bil-formazzjoni ta' 4-2-3-1. Krunic jaqdina. Però Krunic ma tonali bati. Krunic ikun tajjeb kieku kien hemm pereżempju u Pobega jew Franks u Tonali. Hekk iva. Flok de Ketelare. Però Krunic fil-pożizzjoni ta' tnej fin-nofs bati. Il-Milan minn Bennacer imutu. U dik għana fuq. Ħassejni ħafna l-Bennacer f'nofs il-ground. Però askew kien hemmu. Ma kon nista' nġibu riżultat aħjar. Żewġ gows imħassra għal nofs offside, nofs ras offside. Kif tista' tkun b'nofs ras offside? Kif tista' tkun b'nofs ras offside? U jgħod bħala invalidu. Kif huma regoli bħalissa il-gow ma jnaċ.
Però għandhom jiftħu da xi għajnej in-nies u jgħidu isma' jekk jiena l-ballu bsieq iħattu ma ħaġ vantaġġ għax kelli idi hekk u hekk il-qudiem. X'vantaġġ ħadd jekk jiena x-xutiet bis-sieq. Is-sieq ħriġta sija fil-gow ta' Xiru u sija fil-gow ta' Rebic. Żewġ gows da, ta' Xiru konna marru xejn minn fuq, partita kienet tkun mibdula. B'ta' Rebic konna niskurjaw l-4-2, konna naġaw niftħu l-logħba. Fil-fatt il-Mila qataw qalbhom xejn il-gow tal-4-2 ma ġiex moddi laqqas. Tibda tajtaw ħaġa kontrija. Penalti wara 30 sekonda fil-bidu tat-tieni ħaf. Tiskurja jħassarulek ukoll. Xi ħaġa ħażina hemm. Nerġa' ngħid, il-penalti kien fuq li kien u Calabria ma tkeċċiex għax ma kienx kjar okkażjoni da rete. Di qala Luca Marelli fuq id-dażin. Però mbagħad u l-gow tal-4-2 kien offside għal raġuni bla sens illi bħalissa l-offside kien għax kif inhi bħalissa offside. Però ma tagħmel sens. Ir-regola trid tinbidel. Ir-regola trid tinbidel. Mbagħad wasal il-gow ta' 5-1 u wasal il-gow sabiħ ta' Origi li nistgħu ngħidu kien l-uniku nota pożittiva ta' dil-partita u anke Rebic miegħu illi tgħid almenu fuq quddiem erġajna bdejna jkollna xi ċans li nibdlu xi plejers. Għax quddiem fil-verità kien l-aqwa. Rebic kien tajjeb oġobni. Mhux li għamel xi logħba ta' barra minnha, però ma kienx ħażin anzi ngħidu hekk. U rsista. Ġiru li se tagħmlu. Skurja żewġ gows, nizzel balla bla, nipprova jiftijem mal-oħrajn, mhux dejjem kien tajjeb, ovvjament, però kien wieħed mill-aqwa. Origi daħal tajjeb ħafna, tlieta, leaw kif ra l-Milan ma jistgħu jagħmlu xejn waqaf u jisu qatt jimxi. Mhux tajjeb għax xejn, imma il-moral jinżel hu. Il-moral jinżel. Fuq wara irrid jara se jsir. Irridu jaraw se jagħmlu. Fuq wara fuq il-lemin. Zaniolo irrid jasal f'dal jumej li fadal u mhux u biss. Hemm bżonn għal minuta difensor ieħor. La huwa m'għandix xnajt aktar ħlif. M'għafx. Delużjoni kbira dwejja akbar, onestament. U li jmissanna d-derbi. Dak is-supporter Milanist li għadu jittama f'rebħa fid-derbi. Jgħidli da. Għax maħx kif tista' tittama hekk. Jalla kollu raġun, però mhux dibattibbli anzi, diffiċli ħafna. Għalikom l-aħwa u dejjem Forza Milan. Segwaċi ta' Kamra Sportiva, nilqawkom għal episodju ieħor ta' Mix Zone, għadkom kemm smajtu l-kollegi tiegħi qabel u kif indunajtu iwa. Dan sfortunatament episodju ta' tellifin, ta' tellifa li it-tlet timi tagħna aħna ma rbaħniex il-lob li kellna dal-weekend. Sfortunatament tlet ġganti ta' timijiet hemm għaddej minn żmien ħażin, però ma ninsewx li kulħadd jgħaddi minn fażi kera u nisperaw li m'għandhomux ma noħorġu minna. Minnaħa ta' Liverpool jien nista' ngħid llum mhux ħanieħu fit-tul għax ma tantx hemmx nistgħu ngħidu. Din tielet episodju li qed nagħmel fuq Mix Zone jiena fej qed nuri d-diżappunt tiegħi
lej il-performance li kellna, lej ir-riżultat li kellna 3 episodji ta' dwejjaq li kelli kontra Brighton Football Club. Iwa, il-Brighton tawna 3 darbiet lob ibsin, draw żewġ tilfiet, ġibna magħhom dal-istaġun, draw fil-lig home ġewwa darna u Dundee ma ta' 3-0 ġewwa darhom. Il-biera ħerġajna rajna telfa, min jgħid li għax ġejna 2-1 u l-performance kienet aħjar iwa, forsi dik innaqa pozitività, imma ma tantx nistgħu ngħidu li kellna logħba tajba il-Liverpool għadhom lura mill-prestazzjonijiet li kellhom tal-istaġuni li għaddew u jidher li iż-żmien ħajkompli jibbies, ġifieri mhux ħadkonna xi staġun li wieħed ħajħu pjaċir bih, però nerġa' ngħidilkom din kienet logħba tal-FA Cup. L-unika ħaġa żewġ affarijiet pożittivi li rajt f'din logħba li jew ngħidu tlieta. Rajna prestazzjoni tajba ta' Harvey Elliott meta jilgħab fuq quddiem qed naraw ħafna tajjeb u qed jagħti prestazzjoni waħda wara l-oħra fejn qed jiskorja u anke jagħmel pressure fuq l-avversarji. Il-bieraħ ma ninsewx u ma rridux ninsew li Harvey Elliott lab fuq il-left u mhux fuq in-naħa tar-right. Ġifieri dan lob kontra l-pożizzjoni tiegħu, ġifieri immaġina li kieku lab fuq in-naħa tar-right. Għalejja bla dubju ta' xejn il-bieraħ man of the match kien Harvey Elliott. Ħaġa pożittiva oħra li nistgħu nirringrazzjawna għal Alla u dwarha di mhux ħanerġgħu niltaqgħu mal-Brighton. Li kieku ġejna draw konna nerġgħu niltaqgħu magħhom, jiena qed mill-ewwel hekk li ħanibqgħu ħanmorru lejn id-draw jiena ħjar nitilfu u ninqalgħu fis-sens all-right. Mhux affarijiet sbieħ li tara t-tim tiegħek jinqala' ma niflaħx nerġa' niltaqa' darb'oħra mal-Brighton. Għandhom reklutax tal-bliħ. Kif rajna impressjona l-plejer li skorja fl-aħħar ftit minuti tal-logħba Mitoma għaxxaqilna l-darb'oħra l-lob ta' qabel kien qed itina problemi kbar, il-bieraħ skorjarna. Nistgħu ngħidu li Mitoma huwa plejer li qatt mhux naqa' riċerka fuqu. Dan huwa l-unika plejer li rnexxielu jersaq fil-kaxxa avversarja, l-unika plejer li kien aktar minnu rnexxielu jagħmel hekk fl-istorja dal-istaġuni ġifieri kien biss Lionel Messi. Mitoma mhux ġast qabad jilgħab il-futbol imma anke studja l-arti ġol-Università ta' dribbling, ġifieri hija xi ħaġa affaxxinabbli. Apparti minn hekk il-Brighton għandhom tim inkredibbli nixtieq imorru aħjar u hekk jiġu anke qabilna fil-lig ikun ħaqhom ġifieri nkomplu naqgħu iċ-ċajt ġofina tal-Brighton Football Club. Ħammur biex ngħid l-opinjoni tiegħi vera ftit kliem osra llum dwar il-logħba li kellna l-bieraħ tal-FA Cup kontra Brighton. Il-prestazzjoni overall ma kienitx waħda wow, improvement rajna. Nista' nibda ngħid minn Alisson Becker mhux qed narawh mhux hu biss ġifieri hemm problemi qed naraw problemi bejn id-diviża. Alla l-ewwel gowl kien sfortunat ħafna, kien hemm deflection li għandna ma ġabux, overall ma kienx ġifieri ħażin, hemmhekk kien f'mumenti ibsin tal-logħba ma sajfs kbar, però l-komunikazzjoni mad-diviża mhux qed narawha. Forsi dak inħossuh għax hemm min nuqqas ta' leadership minn Virgil van Dijk. Kif rajna l-bieraħ l-aħħar gowl lajna, id-defense line tal-Liverpool kienet vera porkerija kbira il-mod kif kienu qegħdin fil-pożizzjoni tal-gowl. Jiġifieri wkoll nemmen li mhux it-tort tiegħu biss imma l-komunikazzjoni bejn id-difiża u l-isem. Rajna Trent Alexander-Arnold il-bieraħ jilgħab kellu logħba nistgħu ngħid medja, ma kienx logħba ta' barra minn hawn u fil-fatt ukoll ma ħax pjaċir jinġi replaced minn James Milner. Konate nistgħu ngħidu li huwa d-difensur tal-futur u nispera li l-Liverpool jieħdu ħsiebu u nispera li jibqa' ma' żmien twil għax ħajkun difensur monstru u majjal. Kien hemm ħafna minn interceptions importanti tal-Liverpool fuq il-Brighton u nisperaw li Konate nibqgħu narawh b'saħħtu u jibqa' hemm għas-snin li ġejjin. Joe Gomez kultant għadu jiżbalja jkun naqqa xejki, però għalkemm il-performances tiegħu tranġaw xorta waħda rridu plejer aħjar minn Joe Gomez f'dik il-pożizzjoni mhux bħala riservat ngħidu għax ir-riserv tajjeb li jkun hemm. Imma meta jkun hemm nuqqas ta' żmien u meta naraw il-Joe Gomez nieqas flok Virgil van Dijk qed tinħossu nuqqas ħafna ta' Virgil van Dijk.
nibqa' ngħid il-left back Andy Robertson, left back eċċellenti, il-futbol Ingliż huwa fast u left back bħal Andy Robertson tridu. Jien kollu tielaw nieżel, jien kollu jgħin il-midfielders, jien kollu jgħin l-attakk u jien għalli Andy Robertson huwa wieħed mill-iktar left backs l-aħjar law fid-dinja. Ninsewx li kieku l-Brighton għedin flik ieħor ma nħu xejn bi kbir li għedin f'pożizzjoni ħafna aħjar fil-lig, ġifieri diġà dawn qegħdin qabel il-Liverpool fil-Premier League li kieku għedin ġolik Taljan li rridu nammettu kollox kif inhu mhux fas daqs il-futbol Ingliż, il-Brighton very easily jkunu qegħdin jiġġieldu l-ewwel erba' tas-serja. Jiġifieri Brighton huwa tim tajjeb ħafna, għandhom tim komplut, rajna d-difensur dank tagħhom il-bieraħ impressjona ħafna għalkemm forsi labna qaderti f'ċertu sitwazzjonijiet, però kienu deċiżjonijiet tajbin li għamel. Rajna players oħra bħal Mitoma, McAllister, Esteponian, daw huma kollha players li narhom ma timid kbar kif nerġa' ngħid qed f'episodji oħra il-Brighton huwa tim komplut jilagħbu futbol sabiħ, tim ta' disċiplina, ma da żerbi m'hemmx ċajt, lejliet il-logħba tagħna kienet ħarġet fl-aħbarijiet li Caicedo ura il-ħolma tiegħu li il-wix tiegħu li jmur mal-Arsenal da żerbi bla tlaqliq ta' xejn u bla hesitation ta' xejn. Qabad għallu tiġi xa training għall-logħba ta' kontra l-Liverpool tersaqx law u inti terġa' tibda tipparteċipa fit-training wara it-transfer market. Sal-lum nistgħu ngħidu li Caicedo għadu hemm u kien deżerbi li żammu milli jipparteċipa fil-logħba tal-bieraħ. Nmorru għan-nofs Bajcetic, defensive midfielder, fehem ħafna aħjar minn Fabinho daħal għamel żbalji u nirriskja ngħid li tlifna l-logħba minħabba fih qorret kieku baqa' Bajcetic. Forsi jew konna naqlgħu xorta waħda jew nkella konna niġudru. Logħba oħra mal-Brighton ma rridtix. Dik li hemm dal-istaġun ma ddefendejniex l-FA Cup, tazza tal-FA Cup, lajna minna issa rridu nagħmlu moħħna hemm u nkomplu mixjin quddiem u nagħmlu dak li nistgħu minn dal-istaġun. Bajcetic huwa defensive midfielder tal-bliegħ, jiġifieri okej kieku jiena qed nipprova nsib midfielder fl-iskwadra tal-Liverpool żgur mhux ħanseb defensive midfielder u nagħti l-opportunitajiet lil Stefan Bajcetic li huwa stilla l-futur u żgur u mhux forsi l-istaġun li miss naraw aktar qed jipparteċipa fit-tim flimkien ma' Harvey Elliott fejn kellu Harvey Elliott kif diġà huwa l-man of the match tal-bieraħ u qatt naraw ħafna aktar minnu fil-istaġuni li miss huwa plejer li jħobb il-flok tal-Liverpool u li jagħti ħiltu u aktar jogħġobni fuq l-attacking option mill-midfield option. Rajna Thiago Alcantara kien hemm f'mumenti tajbin, il-passes tiegħu eċċellenti, però il-bieraħ ma kienux biżejjed. Naby Keita sakemm ġie substitute kienu li ħolaq l-ewwel azzjoni tal-gowl ta' Harvey Elliott fejn Keita qassam li Salah qassam lil Harvey Elliott u rajna li Liverpool kienu dwiet b'xejn minn fuq li fl-aħħar tal-partita ma kien jisbaw xejn. Mela, mbagħad fuq in-naħa ta' quddiem ma nisiex ngħid li Naby Keita ġie replaced mbagħad minn Jordan Henderson u Jordan Henderson għandna qallilab ma kienx ħażin però ovvjament naqqas ħafna mill-performance tiegħu. Xi ħaġa ħażin hemm kulħadd ikollu staġun off għaddejna minna u ħanerġa' ngħid aktar quddiem fejn għaddejna minna u biex mill-Liverpool supporters tal-Liverpool ma jarawx in-negattiv biss u għall-inqas jibdew ikunu hemm ukoll wara t-tim tagħhom. Fuq quddiem rajna lil Harvey Elliott fuq il-left Cody Gakpo li l-bieraħ rajna naqqa improvement żgħira minn għandu Cody Gakpo għadu qed jidra l-Premier League u nerġa' ngħid ma naqtawx qalbna minnu għax il-futur strikers tagħna huma Darwin Núñez, Cody Gakpo u Luis Diaz, ġifieri ma ninsuhomx daw it-tliet ismijiet għadhom qed jidraw. Diaz kif tafu kien inġert ġifieri dal-istaġun ħassejna ħafna, Darwin Núñez logħba wara l-oħra qed juri l-potenzjal tiegħu, all-right, il-finishing mhux jagħtem, però meta jissetelja t-tim u nsibu ruħna nerġgħu naqbdu kaptu ta' x'inhu qed jiġri madwarna u nibdew ikollna prestazzjonijiet aħjar, dawn il-players ħankunu ngħidu tliet strikers għandna fuq quddiem, ġifieri ma naġlux u ma naqtawx qabna mal-ewwel ma ninsewx li meta sakemm Salah, Firmino, Sadio Mane draw xulxin ma kienux jiskujjaw ħamsiet jew
tnejn jew wieħed kull logħba. Ġifieri dawn irdu nituhom ċans sakemm jissettiljaw aktar u aktar dawn dejjem jilagħbu ma' strikers differenti. Il-bieraħ kif qedtilkom on the left rajna l-Harvey Elliott li ma kienx eżatt il-pożizzjoni tiegħu u Salah. Salah x'inhu problema minn duqa l-paga rajna li mhux qed jagħti prestazzjonijiet xejn pjaċevoli. Nassar dan ngħid li l-prestazzjoni naqsu ħafna bi 30% u mhux qed ikun hemm dawk il-prestazzjonijiet li kellna l-istaġuni ta' qabel, ġifieri jiddispjaċini ngħid li Salah huwa wieħed mill-agħar staġuni tiegħu u mhux wieħed mill-agħar staġuni tiegħu huwa l-agħar staġun tiegħu. X'ħajġri minn Salah il qudiem jekk ma jirranġax il-prestazzjonijiet tiegħu. Il-Liverpool għandhom isommuh Salah plejer nħobb ħafna, imma rridu naħsbu u nagħmlu bħal timiet oħra dak id-detwuq li għandhom u forsi li mhux qed jagħti daqshekk prestazzjonijiet għandhom jibirduhom dawk il-plejers irdu naraw sal-istaħħar tal-istaġun Salah ħajtina u rridu naħsbu wkoll fil-klabb tagħna. Salah huwa plejer kbir wieħed mill-aqwa li qatt kien hawn, però nemmen li f'ċertu sitwazzjonijiet m'għandux jibda. Eżempju bħal bieraħ jien ma kontx nibda Salah, kont nibda l-Harvey Elliott, il-Cody Gakpo, Darwin Núñez fuq in-naħa l-oħra. Rajt kellu assist Salah, però nerġa' ngħid, is-Salah bħal bieraħ ma kontx nibdih. Ma kienx ħataqqa d-dinja u forsi konna nirriskjaw vera forsi jaf kien ikollna riżultat aħjar. Bħalissa l-problemi li hemm fl-iskwadra tal-Liverpool mhux bħala armonija bħala sitwazzjonijiet li qed jilagħbu fihom fis-sens qed ikollna ħafna tibdiliet il-ħin kollu fit-tim. U ovvjament kif tafu dawn mhux affarijiet tajba għax inti sakemm it-tim jidra xulxin mhux waħda faċli. Kellna introductions u players in transition li qed jgħinu l-klabb tal-Liverpool bħal Stefan Bajcetic, Harvey Elliott, dawn huma kollha players li għadhom qed jidraw il-pressure tal-Premier League għandhom meta żgħira. Darwin Núñez nerġa' nibqa' ngħid kellu problemi wkoll b'injuries fil-fatt il-bieraħ ukoll waħda mir-raġunijiet li ma dirix mal-ewwel għax kellu nok żgħira fit-training. Il-Liverpool għandhom jaqtaw qalbhom intom x'taħsbu s-supporters tal-Liverpool mhux ħadd insaqsi s-supporters l-oħra, dan intom żommu mat-tim tagħkom u ifrħu bit-tim tagħkom għandkom għal xiex bħalissa u komplu gawdu lit-tim tagħkom, però l-supporters tal-Liverpool naqtaw qalbna diġà kellna staġun simili u konna fl-istess pożizzjoni. Niftakar li f'Marzu 2021 kien fadal 10 logħbiet, it-timiet ta' fuqna kellhom kollha logħba in hand. Konna diġà qtajna qalbna. Dawk qabel l-aħħar 10 logħbiet niftakar il-7 logħbiet ta' qabel kellna draw u 6 telfiet. Ma kienx waħda minn dawk il-perjodu sabiħ tal-Liverpool. Ġara fl-aħħar 10 logħbiet irbaħna 8 minn għalija u ġejna żewġ draws fosthom rebħa kontra l-Manchester United li dak iż-żmien konna blabna Reece Williams u Ned Phillips ta' 4-2. X'ġara mhux talli biżna ġejna raba' post imma ġejna it-tielet post u għaddejna Champions League. Triq ibsa vera, però ma naqtawx qalbna nerġa' ngħidilkom u naraw il-lob li fadlilna dal-istaġun sa jsir minnhom. Għandna testijiet ibsa ġejjin xarejn ibsin, għandna l-lob ta' Real Madrid, għandna l-lob tal-Manchester United li bħalissa dejjem fażi tajba ħafna, għandna l-lob ta' kontra l-Everton bitlu coach u l-Everton kontrina kif tafu dejjem iqumu għall-okkażjoni. Lob importanti mal-timiet ta' qabilna fosthom Tottenham Hotspurs li wkoll għalkemm qed jitilfu l-lob qed jilagħbu l-inqas futbol isbaħ u ma sħix ngħidha minn tagħna, ġifieri dawn ix-xhur ħajkunu kruċjali never say never għaddejna minnha qabel jekk ma ngħaddux mhux ħataqgħa d-dinja. Llum il-ġurnata ma tistax terbaħ dejjem u hemm ħafna min huwa aħjar minnha u dawk it-timiet kollha li hemm qabilna tista' tgħid ħaqhom u mhux qegħdin hemm biżball. It-tort huwa tagħna li ma investejniex fit-tim, forsi mhux ħanwaħħal f'Jurgen Klopp, imma mwaħħal fl-owners li ma tawx biżżejjed backing l-Jurgen Klopp. F'dan iż-żmien diffiċli għax jiena l-inqas hekk vera rridu t-tim li jsalva nagħti il-backing ta' żmien diffiċli. Imma ma tawx il-backing ħadd minnha ma jaf u nemmen li nkunu nafu x'inhu ħajġri aktar il-qoddim ġifieri meta ngħid ħajġri għall-beħ tal-klabb fis-sajf li ġej. Nibqa' ngħid u nibqa' nemmen f'Jurgen Klopp. Jurgen Klopp qal li ħajkun hemm bidliet importanti u nħallu f'idejh. Jien minn hawn ħanieqafaw nirringrazzja l-sponsors tagħna
The Barber Shop, The Barber Shop, jew fex. The Barber Room, sorry Antonello, ħadżbal, naraħ ta' spiss u ma dofi ma b'dakax li sem tal-ħanut. Ngrazzjaw The Barber Room għall-sponsor tagħna, infakkarkom tagħmlu subscribe fil-YouTube channel fil-YouTube channel ħassibu. Kull episodju ta' Mixzone rekordjat, plus jekk ukoll episodju oħra li jipprovdi l-editur l-kom il-telespettatur tal-kamra sportiva. U kol, missa naddu għada kunu maħna u kol għall-appuntament li jmiss mal-editura l-loba tal-kwarti tal-finali tal-Koppa Talja bej Inter u Talanta. U naraw xħaj kunu nafu l-Inter jekku xħaj għamluwa għal-round li jmiss tal-Koppa Talja. Jena minnaw nsemmilkom u nejdilkom grazzi tal-li segwejtuna u ibqaw segwuna napprezzaw ħafna kommenti ta'kom li taddu kol waqt li aħna nkunu nitkellmu. Din kienet xandira rekordjata minnaħa tiegħi u nipprova l-qoddim nerġa' nkun xandira live biex nagħmel interaction mal-membri tagħna. You'll never walk alone and never give up. Grazzi.